Tkompli tidher il-frammentazzjoni tal-Partit Laburista taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela dan kif il-ħadd filgħodu l-issa membru parlamentari indipendenti Rosjen Kutajjar ħasset illi kellha tesprimi d-dispjaċir tagħha l-fatt li l-aħbarijiet tal-Midja Laburista One News ma taw ebda attenzjoni fil-bulettin tal-aħbarijiet. Hija saħqet illi meta kitbet illi kien hemm min ħadem kontrija li kienu se jaqgħu fil-muta ċertament ma kienx qed taħseb dwar l-aħbarijiet tal-Labor. Fil-waqt li saħqet li din suppost kienet aħbar tajba l-Partit Laburista, insistiet li forsi fil-verità kienet aħbar ħażina għal min xewwex kontrija u uża kull skuża sabiex warraba mill-partit. Ta' fil-waqt li ħeġġeġ lil Laburisti bħala sabiex jitkellmu huma wkoll kollu juri l-qasma li hemm fih dan il-partit immexxi minn Roberta Bela b'ex deputat Laburista tħeġġeġ lil partitari waslu leħinhom fil-konfront ta' tmexxija. Dan kif tittaljem ilu Rosjen Kutajjar ħabret li d-Dipartiment tat-Taxxa ma sabet ebda nuqqas dwar is-senserija brabta mal-proprjetà tal-imdina illi fiha kellu x'jaqsam ħatħlif in-negozjant Jorgen Fenek. Jasaħqet li dan il-kapitlu swiela l-karriera politika madankollu dan id-diskors juri biċ-ċar illi Rosjen Kutajjar xorta waħda għaliha m'għamlet xejn ħażin meta konxja li Jorgen Fenek insita tal-kumpanija 17 Black baqgħet tikkorrispondi miegħu b'messaġġi kompromettenti. Kif ukoll marret fil-Parlament Malti u fl-Ewropa taqbeż għalih u tattakka lil kull min kien jikkritikah b'konflitt ta' interess qawwi. B'reazzjoni għal dan kollu Rosjen Kutajjar irċevit mijiet ta' kummenti ta' kuraġġ, sostenn u fuq kollox messaġġi fejn esprimu d-disappunt qawwi fit-tmexxija ta' Roberta Bela u turija ċara ta' kemm verament mhux biss qed jitlef il-polz tal-poplu iżda wisqar minn hekk ta' dawk illi eleġġew fil-gvern. Fost il-kummenti kien hemm min insista li bħala Laburist jippreferi jara lil Partit Nazzjonalista fil-gvern basta ma jibqax jara lil Bela jmexxi l-pajjiż, oħrajn insistu li tmexxija twali tal-Labor hija maqtuha totalment mill-partitarji Laburisti. Da fil-waqt li saħansitra esponenti Laburisti kitbu illi uħud rikbu s-sagrifiċċji kollha li soċjalisti ta' veru wettqu fis-snin passati, b'oħrajn jgħidu illi il-Partit Laburista m'għadux jott għalihom.